nilqawkom għal podcast tiħor l-lumma għanna il-Metju Bartolo. Zgullim li bżon li għabda introduzzjoni. U għasessuologu, u t-kelmu daċxaj mija fuq da' suġġet. Laħħġa grazzi tal-leġajt f'daw zmini ta' festi maħna. U nibdew naqra bil-mistoqsijiet. Is-sessualita, ija importanti Is-sesweta hija parti integrali minn persuna minnu. Muxek, ġifiri, is-sekettajt hija importanti n-nazjonalità, hija importanti l-ġeneru. Is-sesweta hija parti kbira minn aħna minn Tantu għek li jemmini għajt li hija wahda mill l-ikbar motivazzjonijiet tal-bnida. Li jemmini li il-persuna t-ruħsib taħħan n-nifisa biex konti s li l-nies biex ikollom xasfu maħħa.

hija tkun vulnerabbli mal-persuna l-oħra, fat li inti qed tinżal ħwejjeġ kollha. Diġà qed pozizjoni f'pożizzjoni vera vulnerabbli fejn ti li l-persuna l-oħra taċċettak kif inti. Issa jekk inti diġà m'intix konfidenti b'ġismek u binti minn inti, ovvjament ħa taffetwa kif ħa iġġib ruhek waqt l-intimità. Tirreġixxi wkoll. Eżatt, eżatt. Kemm huma komuni fantaziji sessuali specialment f'pajjiżna. Iktar minn f'pajjiżna sebina mad dinja kollha l-fantażiji sessuali huma parti integrali mill ta' tagħna biex inti ikollok aptit t sess ifisser ukoll li toħlom bis-sess ħa kollok xewqat ta' sess u anka ħa timmaġina atti sessuali ma' nies differenti يا وين أنكا ما بيرسون يوحرين، جبيري الفانتازيا السوالي هو اللي أنت تماجين لكن نفسك يقول لك شاسمه وحدك يا وين كلا أنكا مانيش أخرين. وداوية من يا و هي شاچة اللي اللي تستر تكون هيلثي من ومش هي هلتي... بايرتي من أحنا من أحنا، جبيرينا من يايد لي لما ما يفانتازيتزاش بالسسس ما عندوش سوالي. jinkwetani, xafna drabi fisser li tant maċċettax li jubni dem sessuali li ripressa anka xewqat tijaw jew taħħa. Li dik fisser li l-ħajja sessuali mal-partner un bati u ħad xaħad bati. ma jistax u kollok ħajja sessuali minna l-fantazija sessuali. U bħala komunikazzjoni rigwardaw l-istess fantaziji taħseb li hija importanti kemm qabel ikollok e jew one night stand jew uh anka -huh. bej um, koppja. Kemm importanti li tikkomunika mal-persuna l-oħra dwar uh -huh. e dawn il-fantażiji. Ħa ngħidlek kem il fantaziji sesswali hija xi ħaġa vera intima tal-persuna. Ġifieri meta inti qed timmaġina ċertu affarijiet hija xi ħaġa li jekk البيرسون لو متى هتفتح قلبك ما خوات هيدي لها ياك تاعك خاتي جديك اكي وخاتي كسرك البيرسون تو هذا فيرا بيرسونالي الفين عشان تتقسى ما داك يكون الشوقات تاعك اللورا يينا دي نسجيشي يك ما تخصوش كوم دا ما دي البيرسونا يو كوم دا ما دي البيرسونا اللورا وقت التنت كم تقسم أشلا داربا اندي قسمت الفانتازي سيسوالي il-persona l ma tistax tinsa għattila. Tanti għazempi, wahda mill-iktar fantaziji sessuali komuni hija li persona ta' t-rejpe u t-ġi Ija fantazija ma jfissix li l-persona tri tamila, pero wahda mill-iktar t-let fantaziji mad-dinja kolla, kem fil-nisa u kem fil-rġiel, ija rejp. Issa, jekk inti mor tiftaħ għalbek u għed titkellem u għed tiskopri s-sesswed u għed taqsam għama partner tijak. U għed tajt li inti t-iġi li t-irrejpja. Kif għat uħda l oħra uħra? Mux kull għandu l-istess openness fis sessualita Fem, u eżempju jiexie iktar aggressivita fil-sess, l fantazija tagħhom, jew jinkella fantazija sesswali bil-raba. Immagina li jinti għandek fantazija sesswali بال وهات من الاخوه تاع البارتنير تاعك حتى يدلو ولا ضرباتلو امبطو حيخصكم دو متاهري ستراتيجي كلوب خلى فاميليا ويك فورسه ابات معاك تشفتي تخخ لانت تفقدت عليك يا بس فانتزي يا تحبي تشربي وحدك واديت ما يسا يكون تدفه شرتو كومبليس تانكا انسيغورتا في البارتنير تاعك قالوا اي نايتلي met inti taqsam il-fantażji sesswali tiegħek, hija xi ħaġa sabiħa ħafna għax qed tiġi iktar aċċettata l inti minn inti. M'xekk inti qed tkun iktar open u trasparenti mal-persuna li inti qiegħda miegħu. Però x'ħadd tagħmel bl-informazzjoni l-persuna l-oħra? Mbagħad m'għandekx kontroll fuqha. Allora darba ta' għatta. Għat maħsib ta' id-detall. Fuq suġġed daqxej forsi differenti iktar mill fantazija issa. Il-porn. Meta tiġi il-porn bej kopja. Taħseb li għamel ġit, jo forsi taħseb li jista jiffetwa relazzjoni ħażin jo jinaf jisem provja relazzjoni. Għalek inti li jisus differenti, menta fil-verita, il-porn ija xiftit jow jis-fantazija. يا <applause> فانتازيا لي شهد خلق خادو فيديو تخا وانتي تقاودي او توزا وقت اللي اسا امين يا رخا بقى فانتازيا بس وامين يا رخا بقى اسم مكه من يساتي كلهم شو اسمه وانت يتم مستور بوت الشنا قال لي مش البارتنر تاعك امين يا ايدلك في البورنوغرافيا ام anka situazzjoni ta' human trafficking, għam situazzjoni fejn il-mara t-tiġi użata, għallura ma jarbix bħala fantazija, ma jarbix bħala abuz. Okay. Pro nafu li nis li użaw il-porn, specialment jeku ma jġiel, mux jġil bis, ma specialment jeku ma jġil, jħarsu lej il-pornografija bħala fantazija. Ġviri, um, da kellu għabtit jimmaġina uh, فايلة عند زمين يناف مرة تحمسين سنة ستين سنة وبلاص اشين يتكلمت انتوا يا استاذ تلازنين البورن من فروق الاعين يهماجنا ومستوربا ديك الخصيبية اللي كلهو سابع شيمكن فوش ويبسايت رال فيديو ومستوربا الفيديو ما اللي تفا الليبتوب يو الموبايل يو التابلت التشانس هو اللي نسا dik il-mara kif tider, xkunu għedin jamlu, kem kien jem nis f'dik il-xena. Pero il-tajt ma kopji fejn il-partner ti meta metan batrat il-filmat mill-histri jew għek, għabditu fil-fat, ta' kien għet jara għalija muħix fantazija, għalija huwa li għanda raġel li jett jisċenna għal nisa uħrajn. Issa, f'kur relazzjoni għamidija differenti, ġvedinija, wahda mir topics li jġildu fuq għal kopji Sijt kopji, mux kopji kolla jġildu fuq hemm min jara porn film kien bħal mettajt jtinti. Emmin għatma jara porn, jow emmin komdu li umma ma il-porn, pero basta ma jkunux jafu. Tuħu xtajd li jattara porn għal kem tit, ma Pero, l-istess topic tal-porn, jekun għam topic suħrajn li kopi tġiet fuq għom, nima taqbiex fuq fuq it trobbija fuq fejħana għodu, fej kif xan narmaw li Christmas tree. Taf kif, hemm idejat differenti, issa xabba li l-porn għandu samma s-sessualita, ninnu tawli li l-konfidenza fiħi nifsu dak li kun, u anka l-intimita bejnietom, u t-tib tal-relazzjoni li għandhom, taffetu ħafna il-ġida kif tkun. Mela jekk inti eżempju ndek mara u raġel, ta' għall-argument, u il-raġel mux jtifittax il-mara tijaw, għall intimita Umbat taqb tabdu għal pornografija id-daqqa tkun ħafna kbar. Għax inti t-kollok għabtit. Jina t-kolli għabtit u t-nfitċek. Tajd li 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 mux t-kollok għabtit pero inti t-preferi t għod t-mastur u t-għawdi s u t-iċċenna għal nisoħrajn. U ta' umani li għahna xieġri, minn flok t jtisma xet jieġri għonek, t inti jew xemni biex inti tippreferi tal pornografija jew xemm asfik Bħala persuna li tippreferi tal porn minn flok ikollok x'taqsam ma' sieħba tiegħek. Ħafna minn flok għal dik il-konverzazzjoni neħlu bluġih, neħlu ma' luġih u ngħidu jiena nħossni traduta, jiena nħossni tradut u nibqgħu U inti weġġajtni u qatt ma nista' ninsa xrajt u x'ma rajtx u inti x'għamilt minn u inti gdibtli u għatmat li li l-pornografija, u neħlu ma dik il-bicċa, u jien naħseb li tkun għat titlef invit ta' diskursata għafni ktar dip fuq relazzjoni fuq il-sessu. U l tal-problemi. Eżatt, eżatt, għax l-għalħħaġa il-lum il-ġanat għana fuq għanka ċerka li billi raġel imma għal mara s-sidira gbir, ma jfissirx li għat muxet joġbu s-sider zaħir tal-partner tijaw. Jissa jkun dak il-ħin kienet jara s-sider kbir. li s-sider għazbis taħkas u għaz kien u maralija. Per du nifmu koll li jek kinti muxet joġbu s-partner tijak, jek kinti muxet joġbu s ma s-sihba ma s-sihab imma għetta għazel li t-għattik taħin wahdek milli sessuali mill-li maħħa jomijaw, jek t-għattik t u ħafna drabi xieġin bat leffet ċinu, li jekk inti għax għandek għaptit bat ftaħt il-laptop u bat t-mastur bal-pornografija, mufluħ stennejt li t-iltaqa l-partner tijak il-lejla, emmek kanka kifet trabbi il-nifsek, kifet deri li il-nifsek, li l-ladar bajn għandi għabtit, għallur emmek jena ħanaqbat u kolli nistriħ. nistenna, meta s-sessualita parti minna, jgħu kolli t-istenna il-ħin opportun ما سيهبط ياك وما سيهبط ياك إذا هي في نتكلموا نتكلم فوق لك كلب لسه سموت يكينا كل دربة اللي كل الجوخ وقف سنة الباسيت سنة الباسيت شات نعلم لي نفسي أبارتي الهنز يقول تقول يوم شات نعلم لي نفسي ما نساش نيجبيخ اللي الجوخ هنا هي كنترولاني ما لاش خايجي لي متى عند الجوخ وطال باسيت سمالو يويت مقفلو فيتشيوم għan il-nervja, ma drajċ dal-ġuħ fi għan nifsi, ma għafx nikkontrollax, u għajibdil il-bordata, vera ħażin. L-istess bis-sessualita, ma jfissix li xandi għabtit, il-sess issa, jiena bil-forsi t bil-forsi t-nistriħ, issa, aħna għanna bżon ikonna kontroll fuq il-xewqat tana u l-kilbit tana u Issa jissa jkun, eżempju, palmetlek qabel li meta tkun ma partner, forsi s-sess jiġi anka monotonu għax dema l-istess persuna u forsi l-istess pozizjonijiet. Allura forsi l-koppja tara l-porn biex anka forsi tuħu id biex t-pruvo istess Eħ, di tal-sessualita t boring. Jien naħseb ġeja ħafna mis-soċieta li għed nitrabbew fi il-ġurnata. Fej jisu anka minnħabba l-pornografija jisu l-istimulazzjoni trid minn barra. U il-fokus tas sessualità tagħna um, trid bil-fors il-performance. Tajjeb -yep, kemm kem, kem kellu elezzjoni b'saħħitha, kemm ix-xarbet, kemm dittinaj, kemm orgażma hu, kemm damu għaddejin, kemm ħaġil omara, kemm pożizzjoni differenti. Li daw xinu huma dawk kollha affarijiet li għal mitna l-pornografija. U għal-mun anka għal-fins, mux pornografija, bis għal-fejn għax emti pi difendi ta' sessualita u ta' sess. Aħna dabbi fil-bidu jiva, fil-bidu ta' relazzjoni jisul l-fokus jikun fuq l-impressjonak b'dak li jatnamel, jew li jatnamillek, u bka indu dej Pero, il-relazzjoni, meta tibda t-evolvi ma' zmin, il-sessualita t evolvi maħħa. E ma' xħet jieġinna l ġurnata minn flok inħallu s-sessualita t-evolvi u koll, ma' Madux ikolli għab tiddaqs għabel, il-sess madux għat li bħal għabel, madux madu bħal tal-films, madux bħal tal-pornografija. Għadħax xnaħamlu, eh, mor l s nixu l-anġeri, naraw il-pornografija, imma mekxet namlu, minn flok għedin nsir nafu iktar xurxin u nesploraw iktar sessualita iktar dip bejnietna bħala kopja, għedin nistennew li għaffajt minn barra, ħa jieċi minn flok il-partner ta'na Jina ma nara xej ħażin u ma ddejaqniex li koppja jiddeċidu jiraw il-pornografija fl flimkien. Però jekk il-pornografija qegħdin jużaw bħala soluzzjoni għax mhumiex kapaċi jeċitaw il xulxin Imma nara problema kbira. Jekk jiena biex ikolli erezzjoni irrid nixa l-pornografija mbagħad nagħmel istess miegħek, imma problema. Għax hemmhekk mhux l-intimità tagħna qiegħda مش انتي ان قلني ودك لي تنهو القف لمكين إما إماجني وحرا بطلوك إما ام ستور بايت عمل تسميك لين ديك نالا problem تا انتي متا الكوبيا إلو من الجورنا أبارت البرنغرافية السيب مين دخل لك شراج اللي يخل يوم في الجلاتسيوني إيه جان يك الكوبيا دي دي ديك مين ينا بيش ندلو مش ما يعملوش pero jekk jahzbur كي soluzzjoni għal-sess boring كل ما ma għettamel inti Iżid leċitament minn barra. U meta da l-ħabib talaq u b'ajtu ntom it-nej biz, naw li għemanti l-klajmeks gbira. Jekk inti sifir tu dal-ħabib muxi għatem, memx sezbejniet, kom għax mbaħt qabbel il li ta' minnis, ma xaħat ġdijt, ma l-inti mita' bej l Mela bħalma l-emozjonijiet jevolvu, bħalma l-konverzazzjonijiet jevolvu f-relazzjoni, anka s-sessualitat tevolvi? U li inti is-sess jieġi f-punt ta' plato fejtajt l-istess pozizjonijiet, l-istess persuna, l-istess ġisem, nafu blament, jafni blament, dik hija stedina biex it-nerintkom u t-esploraw sessualita' iktar in-debt. Li jistajkun pozizjoni differenti ma jistajkun kol emozjoni differenti. Imma ħafna kopi jiġi. متى نجو ديك البلاتو متى نفقو ديك البلاتو من هاب اللي دي نبزا وخفنا الريلاتسيونيات فوق البرنفورمين سسوالي ومبات نراو بخلا دي الفموزة ريد فلاج مالان بروبليما في الريلاتسيوني ما دوش يجي تعني بخلا قبل ما لو زمن اللي نبدل وخفنا ده بمبات نبدأ ونفرست راو روحنا من كونو كتاري رابيات ما شورشين ونكسر الريلاتسيوني نكسر الريلاتسيوني عش نحزبو ليش يستيس لها بلاتو problem problema fil-relazzjoni. Għalfejn imma, għaxa dinni xuf soċieta u koll li jajdu lek ixtriek, għamelek, jekk inti jisses ix mind blowing, hem problema. Meta fil-verita, le. F'kull relazzjoni, il-sessualita għat il-ħak plato. U f'dik il-plato, jastedina biex jitnej li jintuħom, t'għattaw jini ktar jintimu fl-imkien, u t-esperienza banka emozjoni differenti. ċfiri, liġi xar xar u ma kien s sez bejnietkom, ma fija assolutament ċeħazin. Jek kintkom kwadin t pjaċir iktar toħorġu, jew t-jihdu pjaċir baffar toħra. Jekk il-sessualita qed tinduna li mita tal-kollox u aptit tal-partner muxa t-kunem, emma kiva, ta' minti t-ċekja jġri pero metin ħat dal post fejtajt istessu boring għatta ħin maħal partner tkellem ftit, għara kif għedin tħossukom. U pruvaw sess pozizjonijiet iktar intimi fejt ħarsu li xurxin, għattaqs emozjonijiet, u anka għat sess forse titkellmu b-mod differenti, taqsmu l-emozjonijiet ta'kom. Jista' jkun taqsam il-bizat minn di relazzjoni. Kultant xieġirna, kultant meta nibdew ninġib dulej persuna, u nibdew nħossuna li vera dil persuna saret importanti għalina. Mm -hmm. Taqbadna biza għax jekk issa ħanet il-fuqa, ħadd weġġana ħafna iktar. U ħafna koppi eżempju tinduna li jgħidulek Madonna wara li għamilna t ta' tiġ, talaqni. Jew ma li firmajna l-konvenju, talqitni. Għalfejn? Għaxġak u moment fejn tajt, wow, This is it. Hat hat dikija, relazioni. Relazioni hija, il persuna jessa vera importanti għalija. Ma d-il-persuna għanda vera power fuji. U jgħdiha ħat tlaqni ħat-kessirni. Jgħdiha t li ħat-kessirni. Imma dik hija relazzjoni? Relazzjoni jgħja. Il-vulnerabilta. Il-vulnerabilta jifisser. Li jgħja miftuħ totalment għalik sessualment, emozjonalment, jgħja انت عندك ال power اللي تعيطولك يينا لتكسرني، اما يينا ات نتامى ونفدا، انت مش غتكسرني، لي ليترالمنت إذا تعيطلك سكينة، لك يينا، اتلك في عندك التين بيا باش تقتلني، اما تانت نفداك، لنفل مش غتقتلني بيا، ومتى تتوقع تخسر فوقها، بيها نسما ونسلي البوانسلي يعملو خسارة، بيرو هما الفتيت اللي يعملو هيك. il-maġġoranza assoluta ta' n-nies jidħlu f'relazzjoni għax jixtiequ u jiġu maħbuba. Però minħabba din biża meta nindunaw li l-persuna l-oħra vera importanti, hemmhekk ikun hemm ħafna nies li għamlu sabotaġġ tal-istess relazzjoni. Like they back off. Yes. Issa, when they back off, ħafna drabi jekk tagħti ċans ديكم. داخل يكون هاي جرورة وهاي جرورة مش اش مصاب شاهيار يو السهات باشيخ هاش إن دون كم سيرت امبورتانتي عليك تور وير كلمة انجبت لورة تيخ شانس خيام شيء ما فاتلي لي انتي سير داسك امبورتانتي عليك وهاي جرورة problema xini لما اللي xaħat إن جبت نزلنا تندر جرايندر بامبل من الاول طيب تكلمنا مع صحابنا وصحابنا كل خط قال لنا اتمو جوبنا اتمو جبتنا حلست منا السيا هن ابدك ما دي ابدك ما لوهرا المول من فوق فيسبوك نايدو كل هاتلا هسارنا شم كنا في الدنيا كلا ومبات من هبدأ ده الدجيزيونات لنا عملو لوجيخ من هبا لوجيخ هشيك għet nafda ku u daħħal id darti għaj u forsi xħajna post-lim kien jew vera għet sir importanti għalija. U inti inġbet lura, ħsatni xsatni, ma kienx ħemġliet, għalek għam minna l-pass l-qoddim, għamet inti inġbet l-għura, jina, għajtin, sta di di ġġara. dik il-biza, u għabbad rejection li l-lum il-ġunata nibżaw minna, jussu ktar minn ma nafxiex, nibżaw minna li meta xaħat jirġet taħna, jidu nkisruħ. Jidu kem kienetek, u kem kienek, u kem mandekx anka fu l-posta xoħan namlu. Jekka ħamorna l-intervju, u għeċita taħamorna l-li dil intervju dil kumpanija vera toġobna, jekk ma ċetta unix, waħda wahda sajat kumpanija tal-qamel ma toġobniġ, għalfej, għax ma din uqdu bdik il-feeling tal-rejection. Għadda meta jiena t-nħobbir xaħat tumba b'daqqa wahda nġibdet l biex inħosni aħjar, għandi bżonna meċa ħaġa. U qabel forsi konna morun kjer sħabna u jgħidulna tija ċans u s-satiġi u kontu tajjeb tant antwek. Illum il-ġurnata, mandek xtambija, għaw ħafna fil-bahar, murabbi kam tiflaħ, nitħol fuq tinder u grinder u bambil, il-ċans u għalli nkun għetni nisa kolla ta' Malta u tasqallija. Fil-verita, għasem li jemma tinder, għax Facebook u Instagram ta' laġeb u ħafna naħseb kunu jaffu l-persuna għada f-relazzjoni, kultant iktar s-sib tentazzjoni. U bdejt meta semmi xaħġa metta t plateo plateo. Darba kont għajt eżerċizju fuq television u biex jarġaw jisibu l-spark bejnietom di terapist partikolari kienet t-ġijel koppji kopji joqodu kwarta bil għeda u dim xurxin, ħarsu fajna xurxin għal kwarta u ma jitkelmux. U il-maġġor parti ta' daw il-koppi kienu jispiċaw dien ta' dik il-kwarta, like, they get those feelings li kellom iktar kmini, għax si' something fil-partner taħħom. Li dejjem kienet hemm, pero minħabba li ikonna tfal, ikonna l lown niridu naraw li niddu tajjeb u għanna bizziet flus u nibdem neħxu b'dal-mod għalissa. Um, mux għet ikonna bizzet, jina ħarsu fejn neħxu mux għet ikonna ħin jina in qatta ħima fil-verita fil li għetta inti hija eżerċizzju vera sempliċi li tista' tagħmlu meta trid mal-partner tiegħek ma nafx għalfejn vera? U xa ta' mele mek inti, għalfis momenti, tħalis fajna il-persona l-inti għazilt, u teġa t-fakka l il-nifsek il-konnessjoni li jen bejnietkom. U għet ta' ċans li tħossu dik l Pero l-lum tant ridunim lew il-ħin l-ħin kollo, xin kalla nġu bord. Imma xa ċans li nesperjenzaw u dik l għaxi ċans u dak l-emozjoni ta' mekka din, meta t-tejdu l-għom u ħassu ma' d jivvintaw u emozjoniet, d emozjoniet li ġaqdinem. Pero ma' nix natu ċans li nafusna nkunu bord mal-partner tana biex nħallu biziet ħin li huwa ħin ta' kwalità u ħin ta' kwalità li gbar gidba li għad bella unar kapitalisti il ħinta ta' kwalità jifisser ta' mel-sija ma' tfal mara Xinta kvalita kwalità ma jħiġiġek. hekk. kvalita kwalità għandu bżonn ħafna kvantita ta' ħin. Ħafna drabi xiġri. Morna għawdex u erġajna konnekti għajna. Morna s ġajna konnekti għajna. Zgur mux l-għarja ta' s u l arja ta' għawdex. Għamlu differenzi. Għalli għamlu differenzi Li maqtu għajn mil-ħajja ta' Malax Mela xħina dar mux muħuk biex naddafa u tibdelem u Mandekx il-ħajja ħaġa l-ohra kellek ċans, tqum bil kwit tqattahin ma' l-partner tijak, u t-esperienza emozjoniet li huma edinem. Imma ħna dinna li jena u li jena nfusna minn dawk l-emozjoniet. Kull-ħajja saret maġla, kull-ħat jahdem. Il-ħajja edin namluwa maġla. Il-ħajja aħna din nimlewa, jġifiri, meta t għadhom l-iskola u nartat għadhom il-futbol, li tal-bale, l l-privat tal-mezz, u l-ħamistajn jom مش احنا تنملاو الحياة، سيري <hesitation> الماجانز تاع الناس، يا احنا مو ربعين كيف تبليخ، هي عازلة تاعنا، احنا, احنا دين نازلو لي بالفورس الجيم كل يوم، بالفورس ندهلو البرة مع صحابنا، بالفورس ندهلو خفنا فاريت، لي متى؟ ومبعد تبدا تاعنا، وما فات امبورتانت تداو، يا واحنا ادين نملاو هيناش نبزاو، نكونو ما نفوسنا، ونكونو مع البارتنر تاعنا. jina nħos li edin nidġru dejjem wara emozjoni wahda li hija dik tal-happiness, tal-famuza pursuit of happiness, u għat nipruvaw nuqtlu kull tip ta' emozjoni oħra li nħossu. L-imħabba li għavulnerabilta, id-dwejja li midwejja dwejja ħafna kreativita, il-rabja li hija passjoni. Tajt nipruvaw nuqtlu għom kolla dal-emozjonijiet, unħallu wahda bis, sal-punt li min iġbet il-kok fit-toilets, iġbet il-kok fil mamudija u fil-postaxxol. Għalfejn, għaxin kollu nġru, il-pornografija u kultant namluwa minnħabba dik il raxxatura u għata dopamin. Tajjeb, għalfejn namluwa għaxħin kollu nġru għara emozjoni wahda. U l emozjoni l-oħrajn ma xmiftuħin għal-jom. Li tkun bord, jgħu għadha mill-emozjoniet. Inti tkun bord ma' persona. Tajjeb li inti وحدك إيات وحدك الدار فوق طاقة الموبايل تستطيع هين معك نفسك مخصبيتك طيب م -م. تفتكر أفايت لي جاو لما إما تانت ما يدوش نهصو لفايت ما يموش تتلاشي تراوما تالباسات يو شي كلمة لك اللي مسيري ما تكون زاير وجاني اللي ملو نعبدو الموبايل بيش نقتلو كل تبتا يعني وقت في السسو كل Għala s-sessi s fuq t-skwer jax u t-tġiġ u kemminti gbir u kemm tajot u kemm li naħsebina etnam l-uxsara gbira l-sessu għalli t L-għabdajt bdejt semmi li għaw forsi ċertu kopji li għanka jazlu li daħlu t-telet persuna. Bara minn Malta u koll is-sgħattitħol komuni daw il-kopji li kunnu t-lieta relazzjoni. تحسب ليك ترمادز من داها السيكتر كوموني. اه ما, ما نحسبش لي كوموني في السنس لي او خفنا نحسب فينا اللوم هبه السوشيال ميديا سينا نكونوا نعرفوا كتر بيهم طيب اجي في الابل يا وحده من كل مليون روخ تشانسينا وين تكونوا نعرفوا بيهم وريموت خفنا اللوم الجونات من هبه السوشيال ميديا خيطلعونا من الاول و فرص خابنا باتوهمنا ارنا رايتهم داو Allora ek nkunu kunu ewwer isiru iktar komuni ma nafx, ma nafx, però ħdimt ma trapels ma kopji li kunu aw relazzjoni li kunu bejt lieta. Mija sek faċli. għandek zaġ kunjat, mbati ġviri. Għajma, <gri> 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 Ma' e, e, Il-relazzjoni il diġa -ja kumplessa bejt nej minnis. Met inta kopja, għandek il-familja taħħa, l familja tal-persona l-oħra, għandhom trubbija differenti, fl-imkien jtjuhol u rregoli għal-jom biex u ma jkunu kapaxi jiexu fl tajjeb. tajib. L-inti d-daħħa l-persona l-oħra, għammek għandek dinamika ħafna iktar komplessa. Mux jtnajlek ma taħdimx, għax għdimt ma nisli fejħadmet, relazzjoni bejt li pero... Hija ħafna aktar kompless għamli naħdbu. Femm kull tandek li jkun meta nitkellmu fuq relazzjoni bejn tlieta jaħsbu flat sesswali u fantazi oħra li għandhom ħafna nies ta' treasims tajjeb, u kemm mija xorti ta tajba għandha żewġ iġiri u kemm hu xortiħ tajba għandu għandu żewġ nisa, però jfisser iktar problemi mill-karattru kważempha żgur ma nimmaġinanix xhaġek. U tittara wkoll u x'għedt tagħmilha biex taħrab again mill bordim u mill plato tar relazzjoni. Għamti inti id-daxħal person uħra bejn Biex ti proġetta l-problemi kolla u biex inti taħseb li daħi il-problemi kollha, Jew għax vera tħobbuħ u tħobbu għu t daħlu fil-relazzjoni. U jek tħobbu għu tħobbu bl-istess mod li tħobbu xuxin. Għamti? Jġa sekk jgħja relazzjoni komplessa ħafna. U kod tiskanta, issa għax nitkellem miegħek, daw maġġor parti ta' suġġetti dejjem jisom jiġu riflessjoni jew xi ħaġa ta' personali. U ekk, ma konċna fu vera interessanti. E Infatti aħna nemmnu li kif inti kont maħbuba jew maħbu fl-ewwel si snin ta' ħajtek, inti programmat li tħobb għall-kumplament ta' ħajtek. Jekk inti intu tikber biex tkun maħbub kellek t-perform, jaj naf kellek li għajdulek, jew juruk li jħobbuk iktar meta t-murtajja fil-sports, jew fil-skola. Inti talimt li maħbub, jew maħbuba, meta inti t-ċella. Dak u li jibqa u jistinka u jahdmu jitċellaw fil-karriera taħħom, jew fil-sports taħħom. Għalfejn, għaxħal jom biex ikunu maħbubin jidu jeċċellaw. Dakum għatib ta' nis li fissess għal jom importanti li jittis skwet u t-tġi u t-orgazma, għaxir jidu jħossu li għet ikunu l aħjar għal dik il-persuna. Għal jom importanti, eżempju, ħafna li ikunu l aħjar sess li għatkella l-partner taħħom, li għatkella l-partner taħħom. Zek għandek biex ma' suġġet ta' għabel. U ta' fil-verita jien b b'tip ta' sess differenti minn tiegħek ma sa it inti. Dak issirtu. Ta' huwa għalih importanti biex kum maħbub u biex biex jakwista l-imħabba tiegħek irid itik l-aħjar. L-aħjar ħajja finanzjarja, l-aħjar ħajja komda u l-aħjar sess. L-imħabba propja miexek, miex i fuq performance, Tajab jimma nħobx xeħat għaxu għax u s jarsjes laqat kelli, ma nħobx xeħat ċaħat għax maħħa naffordi dar ikbar. Jina nħobx il-ċaħat, ħabba imini u minu. Pero, jekk il-persona temmen li li imħabba ta' tagħha billi ta' ċella, jekk i muxet xossa li l-aħjar wahda l-dik il-persona, ħadet kisser. Jekk persona, jgħu t-gber, kienu jmaqdruħan. وما ما قدروها يا يدولا احنا ما قدروك نهبوك هبوك طيب مالا انت غشنا مال الديتا اتناي لك هبوك يا انت عندك البونوت اتناي لك هبوك ومت ما هين كله يك ديك البرسونا ايو الديت يا خاتل آمان اما يفهروها هاي لي مش مهبا خات خوص لدين طيب وتسمحهم يدولك انك في التلابية طيب يا يدولك ديتن كله تفخرني t-tnajek bieda. U jnaqsu l-valur tal-partner taħħom. Lek, eżempju, jnaw intedin fl-imkien. U jnaw persuna li jnaw nikber kont nġim maqdar ħafna. Jnaw fom maqdruni. Allura li jja li mħabba li persuna t l-attenzjoni li traffat tal li ta'mel. Jekk inti jgħat jekk qabel għabel il għalija kont 9 on 10, il-valur tijak għalija jibda jinżel. Għalla, inti t-komplementani. U għiktar ma t-komplementani, mux l li tajjeb. Inħos li inti U daw ikunu t-tib taħbib li għajdulek li meta t-ismaxħa tejt kellu marra t ta' prezzaħtant. U mar ma l-ek t-tejt t Min barra li d nata Meta tara li jkun kif kim maħbub. Għalih mar għattib ta' mħabba li rċiva meta kien U dik t wkoll fis kol fissa Ri jekki jiena mi għaj n-nifsi immaqda li n-nifsi jekki n-tiħat faħħar n sess mux għan fitxek iktar. Ta jekki n-tiħat iktar, iċċan okay. su għag boring. Jekki n tina t time ħar li li, biex iċċan li x-naqsamijak, għaxa t-tiħna iċċan li x-ċan li x iktar. Ri għara iktar li x-ċan li x-ċan li x relazzjoni li għanna ma nfusna qabel ma hija eh, eh, relazzjoni mm -hmm. li għanna ma ħadd Interessanti ħafna. Issa flimkien ma' ma' direttur sab xi riċerka wkoll li jrid li persuni jaraw il-pornografija regolari ikollhom inqas sodisfazzjon relazzjoni u inqas sodisfazzjon sesswali fl-istess relazzjoni. Iċ-ċans anka fizikament, meta persona jt masturba ta' spess, ta' t fuq minista masturba darba darbti fil-ġemal. Mħiġen ta' masturba ta' spis, iċan su għali ġismu, jt jidra ċertu saħħa ta' stimulazzjoni li lebda partin ma t-istat t-pattile għalieħ. li jifmuni li meta jt t masturba n li speed li jt-tazer, kemet ta' fasilja k-nifsek, lebda ma t-istat jekk mara edha timmasturba li għan nifisa, ta' fezzat fi għandat podġis su baja, ta' fezzat l-speed u t-tip ta' pressure, jekk tu da' sex toy l-istess, għazdijt il-pjaċir, għallura mekk għatidra ċertu stimulazzjoni, ċertu saħħa, li persona mhux Barra minnek, għandu xaqsa mal ma li l-ewel, li jekk il-persona tidra jekk għandabti t-istriħ dak kriħin wahda, memġak il-sens ta' anticipazzjoni, għaxi pjaċir istenna. Allura mbatt meta jieġi l-ħin, assess, tkun diġa inti mandiħ xabtit, jew inkella rabtit tijak muġ daqsa kintens, daqsik ki jek għat t bis relazzjoni. Barra minna inti l-ħin kollu għed timla moħħok, bimmaġni ta' nis perfetti, nis jirreċtaw, ħafna jgħat, ħafna pozizjonijiet ta' barra minna, għallura inti qed qabbel is sessualitatijak, dak li għed mal-partner tijak, Ma xaġa li jtjamna l-atturi. U fil-verita, porn ta' nofsi għagġi jihdilom 30.000 fil-mijaw. U kull għanis maġġi għina posta, għanka mm -hmm. minnħabba mm -hmm. Allura kifinu, għallura nistax kopja normali. Tajjeb, ma kopja li tara fil-porn. Issa meta kopja tkun sodisfatta mm -hmm. bil-relazzjoni u għanka bil-ħajja sessuali taħħom, għalfejġi mm -hmm. li xorta is persuni li li fitxu, li għalbu għal partner anka if for a one night, jo whatever, jo kollom second partner fil mohbi u forse mix il-maġġor parti tal-koppi imma daw la fejt għaw edin, mm -hmm. edin anka malta u, -u jidġru. Xtaħseb mm -hmm. e, li tkun ir-raġuni għalfejn fejn jekk għandhom kważi dejja nejdu kollox perfett mal-partner u d-dar fej xorta imorru għal dik it-triq. Għajna, xorti li għan differenza bejn min jajt li huwa kontent u għandu kollox għal dak li vera jħoss. Ġibiri, mux bil forsa għax persona tajt għandi kollox vera għanda kollox. Il-xolti għajallimni u koll li jazissi dak li għajdu l stul. legged stool. Mela inti jina u inti, għed inflazzjoni li inti jittini kollox. Għandek da kolli għandek għandek bżon, min, pero mi għak nitkellem mod interessanti. Eżempju, da jieb mela toġobni, nitħu fl-imkien, nħidu biex imkien, ma la bila għal kollox għandek. Imma meta nġi biex nitkellem, mux dejjem nħu biex nitkellem jgħak. Eżempju, għal-kas tal-argument. Issa, meta jiena għeddin jina winti biz, frustrat, għan għajdlek, ma nistax nitkellem, miħak ma nħuġ bħġin nitkellem, ħan itfallek il-pressure, nħat xussok għazin, mux għat mara marra għalija, il-ċansu jibdaj għaffet s sestana, jibde għaffet kif tħarres lija, u kter ma tibda t-prova, kter xussok għetta għacċaj t għat l unkissu l-relazzjoni. Issa, emmin għajtu ġiri jħtimt ma situazzjoni t-ekina stess, li jekk jiena x-xogħol sibt ħabiba ma min nitkellem. U nitkellem biss jiġri ma toġobniex ma irċej minna, imma fil-break immur k kafe magħha u noxa nitkellem maħħa fuq topics imma jekk ma nitkellem. Iċ-ċans huwa li jiena ħankun raġel iktar kontentu. U inti ħadkun mar iktar kuntenta għax mhux ħanibqa' nixtieq dik il-ħaġa minnek għaxi sa il-ħagġa tiġi sodisfatta minn ximkien jħor. Allora, relazzjoni ta' għana ħat improvja. Għaxi jena dak il-bżon fjat insibu ximkien u mad nix frustrat miħak unħos li jemx ħagġa nisa fil-relazzjoni ta' għana, għagġak li jem nis bejnietna jena sebtu ximkien Imma s sabu jow sabitu ximkien jħor ma jista xi wassal għall-infedelta mbaħt. Għaxi mbaħt xieġri, mbaħt di. maħħa, bqa tibqa tibat li nitkelmu fl-imkien. Jek kem safra ta' xol, xan iġġidu biex imorru fl-imkien. U kem għandu minn għatta maħħa, u nitftaħ qalbi maħħa, sa' kem jima t-inġibit xleja u jien n-inġibit leja. Umbat dir-relazzjoni xemni għesfija jek kem diskursat interesanti u intelligenti. Bdejt nħoss emozjoniet leja għax sirnaħ b sirnaħ klos. U tiftaħ qalba miħaj niftaħ qalbi maħħa. Xjonos, mux U bla ma nafu, Bob, nisbitċa ju għanax nazmu. Mi kontent. Maħħa kontentu kol. Ile għan hobbo. Ile għan hobbo kol. dak li kun nisbitċa f'dil situazzjoni fejn unbat ma, ma iġvida maħriċ ħodu ma xanak li bjela. Iġiri, meta morta xol, metċa xċi darba mur maħdi Dejna bi frustrat niprova nġib l-intimita انت اللي منك مني خلينا نتكلم معك الحين ولا فايت كيف جاوب دين نتكلم ما دي لز بالاونك شكين لما تلكش في ما اسمها في البيكه تمونيك المطاليه وفيرت نو فيشن نتكلم مخها وفرس يجي جبت الدار وتكلم نفس كين وسنه تتافه ولورا ينا دي مشت نهبيا دي منك لا دار بيتا منك عن كيك الانتنسيون ما كانش خزينه تيت نو لوك fej nibni pocket ġoħajti li jinti minti xewer taħħa. U għemme kumbat, l-affajt jistaw jiggravaw, u tisb nisbitċa, bżaw nisa l-inħobba mitnej, u nemmen li persona t-istatħob, t-knej minni s-sistasħin, għax jituwa affajt differenti. U bat min ukoll koll li għatmu bizziet għal-ieħ, jem koll li mijawin n-nifsu jisu jrit jiprofa li kapaċi għabbi, għallura għall għandu mara jew raġel li jħobbu jħostu tajjeb u għandu kollox għatmu bizzejiet dit kultant blikel li t-murti ma mejdanis u xaħat mifqux et jajt kem xabajje d Vera, dit fnies f'nis li jgħidu l li t jaħdmu. jahdmu, jahdmu, għandhom in kamlu għakomdu, imma xorta jibqa jitħlu fil-negozju, jibqa jikabru, jibqa jidu iktar. Dik it-tib ta' grid, jessipa f'kull aspet tal-ħajja. Mħrek? U tiġu kol, bissess u l-intimita u kol, sfortunatamente. l-axħar mis-soqsija li dwar it-tojs, taħseb li għed t siru iktar komuni, ma taħseb li li Malta forsi jow ċertu pajizi u kol għada da' xej -şey, tabu żejda li, li forsi bej kopja wahdek, whatever, li intużaw tojs għal prattiċi sessuali. Għal kina jina naħdem ma kopju u anka kultanti kolli ma nis li għandhom sex toy companies malta, ta’femt U naħseb jina xie n-nis u għandhom fil-komodina differenti għafna tajja, biġvi, jilanka metta mwurna mer, metta mwurni partijġba f-konferenzi min Malta, għi li jajdu li biex jabdu mi Malta, mekka tkom l eżempju, Malta, s-s-s-s-a du l-ur, fil verità Malta, il-tajt ma f l-kond il naħdem l-Ingilterra, iġvi Malta, metta jkikollin qabbel il-practice li għandi Malta, ma l-practice li kelli l-Ingilterra, Memx problemi li najdlek Malta għanna iktar jew Malta n nas. L-istess tip ta' problemi, l-istess tip ta' relazzjonijiet. Malta naħbu għom Malta nafu naħbu iktar. Iġviri, kullħagġa l-istess l-Ingilterra. Xassiba Malta, jekuma sex toy shops, jekuma sex parties, jekuma kull tip ta' farijiet, tajjeb. Xassiba um Malta u Malta minħabba komunita ħafna jizar, min ikun involved dal-affarijiet, iktar miktar ħaxħax. Xorta ġiriet jismata, ta' n-nis jitkelmu, n-nis ikunu jafu, jikollom xamma ta' affarijiet, pero jizommu għana iktar mistur. Mġuna ta' sex toys, kif nerġajt, jimman għaxħal soluzzjoni għal problema fl-intimita. Ta' for fun. Pero, eh, pero, na' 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 f'kopi li sex toys biex jikabru l-pieċir ta' bejnietom u għanka jilabu maċur xin, fremti ġifiri u ma' nasib fi s-sori ta' menċeħazi. Għallum ġajna, fitmim, thank you tal-li kontaw, jina laħar naħseb messaċ u li għakaw xie u li għandhom zolla jnu najfitxu professjonisti bħalek u għu importanti għaxek tħob il-personal uħra titlif kollox meta tista' istiplajnuna kon nixxiknajt li dal-program ġim wassal minn pleġer malta.com e, li użu mill-sponsors tal-programmi tana. Nġaj l thank you, Matthew, veħad għost, nitkallem miħak u tal-lim tafna fej ġodda. U maqom nintaqaw ġimaddi ħla fl-istessi. Thank you, ah, vera tal-lim taffarijiet l għat ma'